L-eks ministri George Pullicino u Tonio Fenech iddefendew lill-eks ministru Carmelo Mifsud Bonnici, illi f'każ taqtil ta' persuna għażel li waqqaf passi disċiplinarji kontra soldati u uffiċjali ta' detenzjoni. Kien mir-rapport ta' inkjesta żvelat mill-Prim Ministru li riżulta li Mifsud Bonnici kien ta' ordni lill-logutenent Brian Gatt biex ma jkeċċix uffiċjali allegatament involuti fil-każ. Mistoqsi dwar dan il-każ Tonio Fenech għażel li jiddefendi lil Mifsud Bonnici. Dwar il-kwistjoni ta' Carm Mifsud Bonnici, naħseb Carm Mifsud Bonnici ġa irresponda b'mod ċar fil-Parlament il-bieraħ wera dak il qed jgħid il-Prim Ministru ma kienx korrett. Iżda fil-Parlament Mifsud Bonnici imkien ma ċaħat il-kontenut tal-inkjesta. Mifsud Bonnici qal biss illi ma milx cover-up. George Pullicino mar pass aktar minn Fenech u qal illi rapport tal-inkjesta u għad fih ta' tajn. Irid jara kif jiddevja billi jaggredixxi jitfattajn fuq ħadd ieħor. Iżda mitluba jagħtu aktar spjegazzjonijiet dwar dak li kienu qegħdin jgħidu u jekk kienu x'jagħmlu bħal Carm Mifsud Bonnici, Fenech u Pullicino ma kellhomx tweġiba ċara. Sansitra għażlu li ma jwiġbux aktar il-mistoqsijiet tagħna. Inti għat li gidbu ġifiri mux vera emrefa il-proċeduri disċiplinarji kompliom, għadhom ma rispondewnix pero dwar jekk għandu xerfa responsabilta politika. Li l għat insaqsi pero il-kollega tijak. Ara il-transkript tal-parlament. Le li l-komitinejn għat insaqsi komandu jerfa responsabilta politika, tux ti rispondu